L-Awtorità tal-Ippjanar irrevedit l-iskema ta' regolarizzazzjoni tal-bini permezz ta' avviż legali maħruġ il-ġimgħa dan bilan li iktar familji nataw serħan il-moħħ meta jiġu biex ibijaw darhom jew jisselfu fuq id-dar tagħhom. Din il-proċedura hija intiża għal dawk li darhom jew il-proprjetà tagħhom ma jkunux konformi mal-permessi minħabba xi nuqqasijiet żgħar u li mhumiex skont ir-regoli tal-Awtorità tal-Ippjanar. F'dak il-każ se jkun possibbli li jinħarġilhom permess dment li dan ix-xogħol illegali ikun sar qabel l-2016 u li dawn l-iżviluppi ikunu inklużi fir-ritratti li ttieħdu mill-awtorità. Wan jiskellem mal-uffiċjal tal-Awtorità tal-Ippjanar Ray De Bono li spjega aktar dwar din l-emenda f'din il-liġi. Li għandek nies illi jew irritu jew kellhom proprjetà fil-possess tagħhom illi minħabba minor infringements fiha dawn la setgħu jieħdu l-hom il-bank la setgħu ibiħħuha għax il-banek jekk ikun hemm infringements ġustament ma jagħtux il-go aheads tagħhom. Allura on a case by case basis qiegħda tniedi dan il-proċess ta' regularization li permezz tiegħu individwi li għandhom dat tip ta' proprjetà jistgħu japplikaw u l-awtorità on a case by case basis tevalwa l-każ. Huwa spjega magħna li min għandu parti mill-proprjetà tiegħu barra iż-żona ta' żvilupp jaf jikkwalifika ma jikkwalifikax jekk il-proprjetà kollha hija l barra miż-żona ta' żvilupp jew bla permess. L-uffiċjal tal-Awtorità qal ukoll li hemm ħlasijiet sabiex wieħed ikun irregola ruħu u dawn il-fondi se jmorru favur il-komunità. Ovvjament tajjeb li wieħed jgħid li hemm proċeduri u hemm kondizzjonijiet irid isir ħlas biex wieħed jirregolarizza ruħu u li l-Planning Authority tuża l-ħlasijiet li tiġbor minħabba dawn l-infringements minħabba dawn ir-regularizations sabiex tagħmel proġetti soċjali fil-qasam tal-ambjent. Wieħed jista' jiċċekkja fuq pa.org.mt biex jara jekk jikkwalifikax.